From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla il-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nidħlu fil-preżenza ta' Alla. Il-qari illum ilaqqana ma' żewġ kategoriji tan-nies. Dawk li websu qalbhom kontra r-rieda ta' Alla u dawk li jiġu infejqin mill-ħniena ta' Alla. Għal-mumenti li webbisna qalbna, għal-mumenti li ma ridniex nisimgħu minn dak li Alla jixtieq minna fil-ħajja tagħna, issa nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna lina Alla illi jista' kollox, jaħfrilna d-nubit tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja imġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lill-fidili tiegħek ferħ qaddis u għati jena bla tmiem il-dawk li inti ħlist mill-jasar tad-dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna illi hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu s-Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej huma ħattru slaten f'Iżrael. Iżda dan ma kienx ġej minni. Għażlu prinċpijiet bla ma kont naf jien. Il-fidda u d-deb tagħhom dewbuhom f'idoli għal qerda tagħhom stess. Nistmerru l-oġol tiegħek, Samarija, il-korla tiegħi xelet għalik. Kemm se ddumu li Iżrael bla ħira li jissaffew. Dak għamlu raġel tas-sena, dak mhuwiex Alla. L-oġol tas-Samarija għad isir frak. La darba huma jiżraw ir-riħ għad jaħżu rriefnu. Il-qamħ ma jsebilx, ma joħroġ tqiq minnu u jekk isir jibilgħu il-barranin. Efraim kattar l-altari biex jidneb, altari biex jidneb saru għalih. Kieku kell niktiblu bl-eluf fil-liġijiet tiegħi, kieku jqisuhom liġijiet tal-barranin. Jistgħu joffru l-vittmi u jieklu l-laħam, lill-mulej ma jogħġbuh xejn. Qatt jiftakar fi ħżunithom u ħtijithom jikkastigahom. Lejn l-Eġittu għad jerġgħu morru. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali
Izrael it-tama fil-mulej. Izrael it-tama fil-mulej. Fis-smewiet u Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fidda u deb huma l-allat tagħhom, xogħol ta' edeyn il-bniedem. Izrael it-tama fil-mulej. Għandhom il-fom u ma jitkellmux. Għandhom l-għajnejn u ma jarawx. Għandhom il-widnejn u ma jisimgħux. Għandhom l-imnieħer u ma jxommux. Izrael it-tama fil-mulej. Għandhom l-idejn u ma jmissux. Għandhom ir-riġlejn u ma jimxux. Bħalhom ikunu dawk li jagħmluhom u dawk kollha li jittamaw fihom. Izrael it-tama fil-mulej. Izrael it-tama fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Dar Aaron it-tamaw fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Izrael it-tama fil-mulej. Jiena r-raj tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naġġ tiegħi u n-naġġ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Imma l-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu dar l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelu tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu imdejqa u mitluqa bħal naġġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu melan lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu ra n-nies u tħassarhom għax kienu imdejqa, mitluqa bħal naġġ bla ma għandhom raj. U biex tgħinna nifhmu ftit iktar dak li jrid jgħid San Mattew, semmur ftit lejn dak illi qrajna fl-ewwel qari. Il-profeta Ożeja jgħid għaliex huma għażlu prinċpijiet bla ma kont naf jien. Dewbu il-fidda u d-deb tagħhom u għamlu oġol. Bidejhom seħħ dan mhux għamiltu jien. In-nies ħolqu il-lingwaġġ illi riedu huma. Il-lingwaġġ illi wassalhom biex jitilfu milli jisimgħu dak illi Alla jixtieq. U din narawha fl-ewwel biċċa tal-Vanġelu. Iġibu quddiem Ġesu raġel maħkum bix-xitan. Ġesu ikeċċi x-xitan u l-imbikkem jibda jitkellem.
Malli jiltaqa' ma' Ġesu, dan ir-raġel sar jitkellem bil-lingwa ta' Ġesu. Dak li intilef għax kien hemm il-preżenza tax-Xitan, Ġesu raġa' irrestawrah mill-ġdid. Imbagħad għandna żewġ kategoriji tan-nies illi jaraw dan il-miraklu. Għandna dawk illi staġbu ħaġa bħal din qatt ma rajnija f'Iżrael. Il-poplu sempliċi illi jilqa' il-preżenza ta' Alla u l-mirakli illi hu qiegħed jagħmel. Imma mbagħad hemm l-oħrajn, il-Fariżej. Il-Fariżej li kellhom id-dmir illi anke jgħallmu lin-nies. U dawn jitkażaw bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. U allura għandna dawn iż-żewġ tipi ta' nies min jilqa' lil Ġesu fil-ħajja tiegħu u min jagħmel sur biex il-kelma il-ħniena ta' Alla ma tersaqx. U dan is-sur jiġib is-sitwazzjoni illi Ġesu jiddeskrivija bħala sitwazzjoni ta' dwejjaq għaliex qishom naċ bla ma għandhom raj. Imma f'din is-sitwazzjoni fejn hemm in-nuqqas tal-preżenza għaliex hemm id-dwejjaq tal-nuqqas tar-raj, il-Ġesu flok taqtalu qalbu itwasslu biex lil min qiegħed jisimgħu jitolbu ħalli jitlob għal aktar ħaddiema għal ħsad tiegħu. U hawnhekk nagħmel stedina. Il-lingwaġġ li aħna nitkellmu bih, il-mod ta' kif aħna nġibu ruħna, huwa lingwaġġ illi qiegħed iwassal biex jiena nilqa' il-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi. Il-mod ta' kif jiena nġib ruħi quddiem iż-żgħar qiegħed jippreparahom biex ikollhom widnejhom miftuħa ħalli jisimgħu lil Alla ikellem fil-ħajja tagħna. Għaliex nista' nkun qiegħed nitlob it-talba li qiegħed jgħidli Ġesu ħalli jkun hawn aktar ħaddiema għal ħsad tiegħu. Imma mbagħad bl-attitudni tiegħi bil-mod ta' kif inġib ruħi naljena lill-oħrajn milli jissimgħu il-leħen ta' Ġesu fil-qalb tagħhom. U allura l-istedina hija illi mhux biss nitlob it-talba ta' Ġesu imma li noħloq il-lingwaġġ illi x'ħin jitkellem Ġesu fil-qalb tiegħi, fil-qalb tiegħek inkun nista' nisimgħu. U mbagħad x'in nisimgħu inkun nista' inwieġeb għal dak illi jixtieq minni hu. Nippreżentaw issa it-talbit tagħna quddiem il-mulej. Nitolbuk mulej għas-sitwazzjonijiet illi fil-ħajja tagħna inkunu bħal dan il-poplu tas-Sammarija illi nibnu l-oġol tagħna, nibnu l-ħajt tagħna biex jipproteġina, imma fil-verità ikun qiegħed ibatlilna l-qalb tagħna mill-grazzja tiegħek. Nitolbuk ħalli din il-grazzja li mħabba tiegħek tinfed il-qalb jibsa tagħna u tagħmilna dix-xipli tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha illi s-sitwazzjonijiet tal-ħajja tagħhom qegħdin ibeduhom minnek. Għal dawk illi qegħdin iħossuhom il-bogħod minħabba xi difett, xi vizzju, xi dnub. Biex inti mulej bħalma għamilt ma' dan ir-raġel itkeċċi dak illi hu ħażin u tirrestawra fil-bniedem it-tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ħalli aħna nkunu bħal dawn in-nies illi nistaġbu ħaġa bħal din qatt ma rajnija f'Iżrael, jiġifieri nkunu sensittivi għall barka tiegħek fil-ħajja tagħna ta' kuljum u fil-mument li narfuha
nifqu u nirringrazzjawk, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentaw quddiemek mulej lil-morda, il-dawk li hemm fl-isptarijiet, il-dawk li huma maħkuma minn xi vizzju, il-dawk li qataw qalbhom mill-ħniena tiegħek. Il-lilna l-koll illi għandna bżonn l-imħabba tiegħek. Imliena mulej b'imħabba dejjema, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U fuq il-kmand tiegħek nitolbu għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex il-qlub li huma mixtieqa għall-imħabba tiegħek isibu soljef fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentawlek mulej dawn it-talbiet u l-ħafna talbieħol li għandna fil-qlub tagħna. Għatina dak li aħna neħtieġu għas-salvazzjoni tagħna u l-grazzja li nilqgħu dak kollu li inti tagħtina. U dan kollu nitolbulek bl-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti. Biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier illi jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullimkien inroddulek il-ħajr bi Kristu Sidna. Fih inti joġbok kollox iġġedded u lilna wkoll tajtna li nieħdu sehem mill-milja tiegħu. Għax li kull kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu illi xerret fuq is-salib għaqqad fi slim lill-ħlejjaq kollha. Għax inti ollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, int il-għajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxeret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek il-ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu illi l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostlu, mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Induru issa lejn missierna tas-sema u nitolbu t-talba li tagħmilna aħwa ta' xulxin. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħaffrilna ndubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu illi jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim u nagħtikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġissem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn tieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidili l-mandamenti tiegħek u tħajna qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok biex itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina kbira tiegħek kun il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin aħna l-koll li mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun fejqa.
talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitol. Issa illi mlejtna bil-għajnuna hekk kbira, nitolbuk missier biex dejjem tatina id-doni meħtieġa salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu nfaħruk bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikna Alla illi jista' kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Imbirku l-mulej. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Minn żmien il-Covid ngħidla fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina illi inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u ried ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija.
Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missirna illi inti fis-smewwit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema hekk hawn fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħala ma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja il-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twiret għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħelwa u tama tagħna. Slim għalik li lek inajtu għali xaħna it-turufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna li nikpu nolfqu f'dan il-wied ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. U urina wara dan it-turafnament lil ġassufrot imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna, Kristu wilqa' it-talb tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Omm ta' Kristu, itlob għalina, Omm il-Knisja, itlob għalina, Omm tal-ħnina, itlob għalina, Omm tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Omm u xebba, itlob għalina, Omm bla teba, itlob għalina, Omm liżjed safja, itlob għalina, Omm liżjed nadifa, itlob għalina, Omm bla teba, itlob għalina, Omm li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Omm tal-aġeb, itlob għalina, Omm tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Omm ta' min ħalaqna, itlob għalina, Omm ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Omm Alla,
biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek l-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu s-Santu Parakletu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fil-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.